Deskritt bħala falliment dak li għamel il-Gvern Malti fin-negozjati tal-Unjoni Ewropea dwar ir-regoli tal-avjazzjoni. Da meta flaqa li fisem Malta tenda li għal-Ministru Aaron Farrugia ittieħed vot li se jpoġġi piżijiet addizzjonali fuq il-konsumatur u l-industrija Maltija. Spjegalna ħjar dwar dan il-kandidat tal-Partit Nazzjonalista l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Peter Agius f'kummenti ma' Net News. Dawn ir-regolamenti ġodda li iffirma wkoll il-Ministru Aaron Farrugia qed jipprevedu eċċezzjonijiet, kundizzjonijiet vantaġġużi għal gżejjer bħal huma l-Azores, il-Canary Islands, tajjeb gżejjer li jedin fl-Atlantiku, iżda mhumiex jagħmlu eċċezzjoni għal Malta. Dawn l-istess regoli din jgħidu li ajruporti żgħar ta' inqas minn 2 miljun passiġġier fis-sena ikunu eżenti wkoll minn dan ir-regolament. Mela Malta mhux se tkun eżenti bl-ebda mod, mhux se jkollha l-ebda kundizzjoni speċjali, iżda aħna nafu li peressi li maqtuwajn mill-Ewropa ser tiswina ħafna aktar biex napplikawhom daw il-liġijiet Ewropej. Peter Agius spjega li dan huwa każ ieħor fejn il-Gvern Malti qed jonqos milli adotta l-leġiżlazzjoni proposta sitwazzjoni speċifika tagħna ta' insularità u dipendenza fuq it-trasport bl-ajru. Il-kandidat tal-Partit Nazzjonalista qal li l-Ministri fi Brussell qed jitolbu l-Kummissjoni biex tippreżenta rapport b'valutazzjoni dettaljata tal-impatt li se jkollhom ir-regoli fl-2027. Dan ifisser li sa dak iż-żmien pajjiżna se jkun nefa' ammonti kbar żejda għal 5 snin sħaħ. Jiena naħseb li fl-Ewropa irridu nkunu aktar militanti, irridu nkunu aktar b'saħħitna biex nadattaw l-Ewropa għalina. Fil-passat hekk għamilna, għalhekk aħna votajna iva biex tħanna fl-Ewropa għax dak iż-żmien innegozjajna pakkett li jaqblilna. Ma rridux inċedu imma li nkomplu ninnegozjaw. U jiena dan li nistenna fil-qasam tal-avjazzjoni, fil-qasam tat-trasport, fil-qasam tal-ambjent, fil-qasam tal-fondi Ewropej. Nistenna li jkollna gvern u li jkollna l-atturi kollha jikkollaboraw fuq livell Ewropew biex aħna ninnegozjaw pakkett dejjem aħjar għal Maltin. Skont sorsi tal-industrija, l-leġiżlazzjoni l-ġdida se tara l-ispejjeż tal-fuel jolew sa 6 darbit aktar mix-xenarju attwali. Dan in-nuqqas tal-Gvern Malti jista' wkoll ikollu effett negattiv fuq l-ekonomija ta' pajjiżna għaliex apparti li l-industrija tal-avjazzjoni f'Malta timpjega 4,000 professjonisti, il-kompetittività tal-gżira tiddegrada wkoll f'din in-niċċa sa Peter Agius fil-kummenti tiegħu.